Id-deputat nazzjonalista Joe Ellis ammetta li l-kumpanija tiegħu gawdiet minn proġett infrastrutturali li sar f'Għawdex u li fuqu għamel pressjoni fil-Parlament. Kienet il-gazzetta Kulħadd li kienet żvelat kif filwaqt li fil-Parlament Ellis kienet jagħmel pressjoni b'tali mod l-influenza rata li bih jimxi x-xogħol fuq il-proġett tal-Gvern f'toroq fajnsielem u limiti tan-nadur, il-kumpanija tiegħu bil-moħħbi kienet qiegħda tipprovdi kwantità ta' materjal tal-kostruzzjoni għall-istess proġett. Fil-Parlament it-tnejn filgħaxija, Ellis ikkonferma li Gawda iżda qal li ma kienx jaf b'dan. Jiena la kont naf l-kontrattur u la kont naf li dal-kontrattur qed jieħu xogħol minant il-kumpanija tal-familja tiegħi li kienet jiela magħlu. Fil-Parlament Ellis baqa' jgħajjad li speaker kien kostretti widbu, hekk kif id-deputat nazzjonalista baqa' jinterrompi s-seduta tal-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Hekk jogħġbok, onorevoli, hekk jogħġbok, kompli. Hekk jogħġbok, kompli. Onorevoli, iqaf, onorevoli, iqaf. Jew ngħidlek toħroġ hekk jogħġbok, iqaf, kompli. Il-ħadd il-Gazzetta illum ikkonferma stejjer irrappurtati l-ewwel mill-Gazzetta Kulħadd li hemm problemi fid-dar ċentrali bid-deputat nazzjonalista Joe Ellis. Jirriżulta l-kumpanija Gozo Concrete Products Limited li Ellis imexxi maħutu għandha tagħti ammont konsiderevoli ta' flus lil diversi kuntratturi għawċin. Għaldaqstant il-kumpanija Ellis qiegħda taqta' d-dejn li għandha billi tpartat materjali li tipproduċi inkluż il-bricks. Fil-fatt il-Gazzetta Kulħadd li magħha issa komplet il-Gazzetta llum kienet irrapportat kif il-kumpanija ta' Ellis issupplixxiet madwar 50,000 briksa lil kuntrattur ewlieni li rebaħ is-sejħa tal-offerti għal proġett kbir li imiss mal-konfini ta' Insielem u n-Nadur. Il-valur ta' dan il-briks stmat li jiswa madwar 50,000 euro. Dwar Ellis għamu dubji kbar ukoll dwar l-operat tiegħu kif il-Kulħadd kienet irrapportat ukoll kif il-ħaddiema fil-kumpanija ta' Joe Ellis ta' spiss kienu mċaħda minn dak li huwa dovut lilhom fil-ħin. Dan hekk kif ħaddiema kienu baqgħu ma tħallsux il-ħlas ta' Diċembru li kien ukoll jinkludi l-bonus statutorju tal-Gvern. Ħaddiema li tkellmu mal-Kulħadd kienu qalu li jinsabu mxebbajn bis-sitwazzjoni iżda jinsabu fuq kuntratt definit ta' xogħol għal 3 snin u Ellis rabathom li jekk itemmu dan il-kuntratt jistgħu jkunu obbligati li jħallsu penali. Quddiem dan kollu, il-kap nazzjonalista Bernard Gregg baqa' jiddefendi lill-avukat tal-Għaqda Repubblika. Komdu inti b'deputat li jikkritika proġett u mbagħad ikollu interess fih. Komdu int Xogħol huwa li jikkritika.